Madwar 1000 student u studenta fin-Naxxar dalwaqt se jkollhom skola primarja ġdida state of the art bħala parti minn proġett maġġuri ta' investiment għal aktar faċilitajiet edukattivi moderni. Dan il-proġett li jforma parti mill-Kulleġġ Marija Reġina jinsab fl-ewwel fażi tiegħu biex eventwalment jitwaqqal bini l-antik li minnu se tinżamm il-faċċata minħabba l-karatteristiċi uniċi tagħha. Mifruxa fuq 5 sulari inkluż 2 taħt l-art, l-iskola l-ġdida se tokkupa xejn inqas minn 13,000 metru kwadru ta' art, li 3,000 minnhom se jkunu dedikati kompletament għal spazji miftuħa fejn l-istudenti jkunu jistgħu jagħmlu l-attivitajiet. L-iskola se jkollha 46 klassi li 20 minnhom se jkunu għal tfal tal-kindergarten. Il-faċilitajiet se jvarjaw minn klassijiet speċjalizzati għall-arti, il-mużika, id-drama u kċina industrijali għal kamra multisensorjali, sala u librerija li se tkun miftuħa anki għall-komunità wara l-ħinijiet tal-iskola. Se jkun hemm ukoll żoni għall-isport u spazji rikreattivi, filwaqt li fuq il-bejt se jinħoloq spazju aħdar li fih l-istudenti jista' jkollhom esperjenza diretta fuq il-kura tas-siġar u l-pjanti. Il-binja l-ġdida se jkollha mara moderna u inklusiva b'tamir sostenibbli bħal pannelli fotovoltaiċi biex iżidu l-effiċjenza fl-enerġija. Waqt żjara fuq il-lanz tax-xogħol mill-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Azzopardi ġie spjegat li dan il-proġett huwa konferma oħra tal-impenn tal-Gvern li joħloq spazji moderni u sostenibbli fejn it-tfal jirċievu l-edukazzjoni. Dan il-proġett qed isir bl-appoġġ mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali.